Eżis tfal. Ta' kull sena fit-tieni ħadd tar-Randan, il-Knisja tfakkarna f'dik l-esperjenza sabiħa li Ġesu għamel ma' 3 mid-disċipli tiegħu. Meta tela fuq il-muntanja Tabor u sar jiddi qisu x-xemx. L-Evanġelju ta' San Mark jgħidilna li Ġesu ħamiegħu lil Pietru, lil Ġagbu u lil Ġwanni. Tellaħħom weħedhom fuq muntanja għolja u tbiddel qudiemhom. Il-biesu sar abjad u jammex bdija tal-aġeb. Flimkien ma' Ġesu deru wkoll Mosè u Elija. Il-Knisja tallimna li din il-ġraja tat-trasfigurazzjoni fiha tifsira sabiħa ħafna lina. Dan għaliex waqt li kienu qed jitolbu fuq il-muntanja, Ġesu jidher fi sbuħija kollha tiegħu. Fuq il-muntanja Tabor Ġesu jsir ir-raj it-tajjeb li jiġbed lil kulħadd leħ. Aħna l-isfijiet qegħdin nistiednu lilkom biex inwieġbu għas-sejħa ta' Ġesu u ngħixu ħajja tajba u sabiħa. Id-disċipli li dakinhar kienu fuq il-muntanja Tabor ma' Ġesu tant ħadu gost b'dak il-fer li ħassu li Pietru qal lil Ġesu: Mallim, kemm hu sew li aħna hawn. Ħantellu 3 tinet, waħda lik, waħda l-Mosè u waħda l-Elija. Id-disċipli xtaqu li jagħmlu 3 tinet biex dak il-fer li bdew iħossu ma jispiċċa qatt. Fit-trasfigurazzjoni Ġesu juri lilu nnifsu bħala dawl minn dawl. Missiena San Pawlu wkoll jistedinna biex aħna wkoll inkunu dawl għall-oħrajn. Tħallu lil ħadd iqarraq bikom bi kliem fieraħ, jgħidilna San Pawl fittra li kien bagħat lill-Efesin. Fittxu li tagħmlu dak li joġob lil mulej. Meta nisimgħu dan il-kliem nindunaw li aħna msejħin biex dejjem nagħmlu dak li hu tajjeb. Kunu twajba ma' xulxin, ħennu għal xulxin, aħfru lil xulxin, ikompli jgħidilna San Pawl. Flejt li ġej b'mod speċjali fil-qudiesa ta' Sibti Lejt, aħna jkollna fidejna xema li tfisser id-dawl ta' Kristu. Xema li tkun mixowla mill-blandum. Il-fjamma tagħha hija ċkejkna, imma tista' tagħti faraġġ u serħan f'kull ambjent fejn hemm idlam u fejn hemm nies bidwejja. Aħna naraw iż-sbuħja ta' Ġesu fuq il-muntanja Tabor, il-messaġġ tagħna jrid ikun messaġġ li jimla lil kull wieħed waħda minna b'kuraġġ kbir, b'tama ġdida. Dan hu li għamilna disċipli tal-mulej. Il-Papa Franġisku jgħidilna li nkunu disċipli jfisser li nwasslu l-imħabba ta' Ġesu lill-oħrajn. U dan iseħħ kullimkien, fit-triq, fil-pjazza u l-iskola jew ix-xogħol. Il-ġraja ta' trasfigurazzjoni tkompli hekk. Imbagħad ġiet sħaba u għattietom. U min ġo sħaba nstema' leħen jgħid: dan hu ibni l-Għażiż, isimgħu lilu. Minnu fih taw ħarsa madwarhom u maraw li l-ħadd iżjed magħhom ħlief lil Ġesu waħdu. Dak il-kliem li nstema' jgħid Alla l-Missier hija stedina lina biex narfu lil Ġesu bħala iben Alla. Imma hija wkoll stedina biex nisimgħu il-kelma ta' Ġesu u nippruvaw ngħixuha fil-ħajja tagħna. L-eżerċizzji tar-Randan huma opportunità sabiħa biex nisimgħu il-kelma tal-mulej u x'messaġġ għandu għalina. Aħna l-isfijiet inħeġġukom li tfittxu eżerċizzji sbieħ u tajbin għalikom ħalli dejjem aktar tarfu dak li Ġesu jixtieq jgħidilkom. Ejjew nitolbu biex il-grazzja li jagħtina Ġesu fit-talb tinżel fina u timliena bl-imħabba lejn il-proxmu tagħna u wkoll b'ħafna tama għall-futur. Jalla dan ir-Randan ikompli qarribna lejn Ġesu, speċjalment permezz tas-sagrament tal-qrar u tqarbin. Bis-saħħa tal-Magħmudija aħna lbisna d-dawl ma' Ġesu u aħna nfusna sirna dawl. Ejjew nitolbu biex fis-soċjetà tagħna aħna l-insara nkunu preżenza li ġġib lil kulħadd
l-aħbar is-sabiħa ta' Ġesu. Eżis tfal, natukom bil-qalb il-barka pastorali tagħna.